Insellmilkom jiena Patri Marcello Ghirlando nistedinkom għad-9 parti ta' din is-sensiela Kwarta mal-Kelma. Ekku, sensiela illi fija qed nirriflettu fil-qosor fuq id-diversi Vanġeli tal-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet u d-deriet tiegħu lin-nisa u lill-Apostli. Bdejna nirriflettu fuq l-Evanġelju skont San Ġwan. Illum sejrin nikkonċentraw fuq id-dera ta' Ġesu lil Marija minn Magdala. Fil-fatt sejrin niftħu l-Vanġelu fil-kapitlu 20 mill-vers 11 sa vers 18. Imma qabel ma nirriflettu bħal dejjem ejjew ngħidu talba xkejkna. Missier, għatini l-għarfien tal-Iskrittura mqazza. Femni permezz tagħha il-ġmiel ta' mħabbtek li tmexxi mhux biss poplu wieħed imma l-bnedmin kollha lejk u lejn Kristu ibnek. Għamel li bħal Marija u l-qaddisin l-ispirtu tiegħek ibiddel l-għarfien f'talba kontinwa u nikbru fil-għarfien tal-kelma biex insiru tassew disċipli tal-erf għaddis tiegħek. Amen. Ekku fl-aħħar parti li riflettejna ġibna quddiem għajnejna kif il-ħadd filgħodu kmieni Marija minn Magdala marret ħdejn il-qabar sabet il-ġebla imneħħija mill-qabar u ħasbet li kienu serqu l-ġisem ta' Ġesu u tafża immedjatament lill-Apostli Pietru u Ġwanni, id-disċiplu li Ġesu kien iħobb. Ekku sa San Ġwan imlaqqam fit-tradizzjoni ħajja tal-Knisja tal-bidu x-xhieda tagħha dwar il-qawmien ikompli r-rakkonti jew billi jfakkarna illi l-mulej Ġesu imqajjem minn bejn l-imwiet jidher ukoll lil Marija ta' Magdala li tant ħabbet il-preżenza tiegħu, preżenza li kienet fejqitha, ħelsitha u għamlet minnha mara ġdida. Imma ejjew naqraw ftit il-Vanġelu, naraw x'jgħidilna Ġwanni. Iżda Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tibki tbaxxiet lejn il-qabar. U rat żewġ anġli lebsin l-abjad bil-qiegħda, wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu il-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula mara għalfejn qiegħda tibki. I wieġbet għax ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qegħduh. Kif qalet hekk daret lura u rat lil Ġesu wieqaf iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. Ġesu qalilha mara għalfejn qiegħda tibki. Lil min qiegħda tfittex. Iħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn għejdli fejn qiegħdu u jiena nġibu lura. Ġesu sejħilha, Marjam, idaret u qaltlu bil-ludi Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. Ġesu qalilha la tmissnix għax għadni ma tlajtx għand il-missier imma mur għand ħuti u għejdilhom li se nitlaq għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Magdala marret għand id-disċipli u tagħthom l-aħbar rajt lill-mulej u qaltilhom x'qalilha. Rajt lill-mulej tgħid Marija ta' Magdala lid-disċipli. Ratu mhux biss imqajjem bejn l-imwiet imma ratu fis-sens li issa verament kienet qiegħda temmen illi Ġesu li Mgħallem tagħha ir-Rabbuni tagħha kien qam tassew minn bejn l-imwiet.
Pietru u Ġwanni kienu bdew il-mixja ta' fidi fil-qabar vojt quddiem il-faxex tal-għażel imqiegħda fuq il-bank tal-qabar fejn kienu jqiegħdu il-ġisem mejjed ta' Ġesu. Ftakru kif għalaq l-ewwel silta l-Evanġelista ra u emmen. Issa huwa t-tern biex ngħidlek ta' Marija minn Magdala li ftit taraf biex temmen illi Ġesu verament qam minn bejn l-imwiet u setet ix-xandar b'ferħ kbir lill-apostli rajt lill-mulej. Ħarsu ftit mill-ġdid lejn il-Vanġelu. Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tibki tbaxxiet lejn il-qabar. Għal 3 darbiet fil-fatt din is-silta tal-Vanġelu Marija ppreżentata bħala l-mara li tibki. Il-mara ta' qalba maqsuma il għaliex dan Ġesu li kien bidlilha ħajjitha kienu difnuh kien miet wara l-passjoni ħaxar, passjoni li hija xedet għalija, rathom ukoll jidfnuh. U qalba nqasmet kif qed ngħidu wara 3 darbiet l-Evanġelista jfakkarna li kienet il-mara li qiegħda tibki. Sitwazzjoni kważi ta' disperazzjoni. Sitwazzjoni mhux biss ta' disperazzjoni, ma kważi li neħħiet kull tama mill-qalb ta' Marija minn Magdala. Imma Alla jidħol b'qawwa fl-istorja tagħha bħalma jidħol b'qawwa fl-istorja tagħna permezz tal-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet. Marija tixxet għall-preżenza taż-żewġ anġli bil-qiegħda fejn kienu qiegħdu il-ġisem ta' Ġesu, żewġ anġli lebsin l-abjad, Alla qed jidħol fl-istorja b'mod straordinarju. Fil-Vanġeli l-oħra għedna għandna t-toma tal-glorja tat-trasfigurazzjoni. Għandna żewġ anġli mela x-xhieda hija ċerta għax skont il-mentalità ludija jekk huma 2 li jiġdu, il-ġrajja hija vera, hija żgura, jekk hu żewġ anġli illi jgħidula mara għalfejn qiegħda tibki. Għax ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qegħduh. Fil-każ ta' din is-silta tal-Vanġeli, b'differenza mill-Vanġeli sinottiċi Mattew, Marku u Luka, mhumiex l-anġli jew l-anġlu illi xandru il-bxara tajba. Fil-każ ta' San Ġwan huma żewġ anġli illi jsaqsu mara għalfejn qiegħda tibki. Il-konferma tal-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet kellha tiġi minn Ġesu stess, illi Marija minħabba n-nuqqas ta' fidi għall-ewwel ma tarfux u taħsbu il-ġardinar. Imma mbagħad meta Ġesu jsejħilha b'isimha hija taraf illi r-rabbuni tagħha li mgħallem kien ħaj kien qam minn bejn l-imwiet. Ekku Ġesu jgħidilha mara għalfejn qiegħda tibki, lil min qiegħda tfittex. Sinjur, ħasbitu l-ġardinar, jekk ħadtu int minn hawn ngħidli fejn qiegħdu u jiena nġibu lura raw l-imħabba ta' Marja mqarġi semmejjed. Jien nġibu lura jistrieħ fil-qabar tiegħu. Ma mbagħad Ġesu jdur fuqha kemm sabiħa din is-silta u jsejħilha b'isimha. Marjam idaret u qaltlu bil-ludi Rabbuni, jiġifieri mgħallem. L-Iskrittura kollha tfakkarna li Alla jsejħilna b'isimna, jafna wieħed waħda. Isimna huwa mnaqqax fuq il-palma ta' jdejh u dan jidher ċar anki f'din is-silta xkejkna. Ġesu imqajjem minn bejn l-imwiet imiss il-qalb ta' Marija minn Magdala meta jsejħilha b'isimha. Qisu bħal donnu San Ġwan dan il-mod sempliċi u kulurit jurina illi l-irxoxt li mqajjem minn bejn l-imwiet huwa tant ħaj
illi tista' tidħol f'relazzjoni ta' intimità, f'relazzjoni personali miegħu, dejjem fuq il-livell tal-fidi. Marija tagħmel dan il-pass, tidħol f'din ir-relazzjoni ta' fidi mal-Irxost u malli sejħilha b'isimha Marjam kienet kapaċi twieġeb Rabbuni li tfisser jgħidilna San Ġwan Mgħallem. Kristu huwa ħaj, Kristu joffri lil Marija relazzjoni kompletament ġdida, mhijiex relazzjoni ta' bejn il-bnedmin issa, limitata biss fi żmien u l-ispazju, imma hija relazzjoni kompletament ġdida fuq livell kompletament straordinarju. U dan huwa s-sens ta' dialogu ċkejken illi jsegwi meta Ġesu jgħidilha la tmissnix għax għadni ma tlajtx għand il-missier imma mur għand ħuti u għejdilhom li se nitlaq għand missieri u missierkom Alla tiegħi u Alla tagħkom. Fil-każ ta' Tumas, Ġesu jsejjaħlu biex imiss il-pjagi. Tumas kellu bżonn il-konkretezza tal-mess tal-pjagi biex jagħmel pass kbir fil-mixja fil-pellegrinaġġ tal-fidi tiegħu. Marija ma kellix bżonn dan il-pass kbir. Ġesu jfakkara illi minn issa l-qudiem ir-relazzjoni miegħu hija relazzjoni ħajja imma bbażata kompletament fuq il-fidi. La tmissnix għax għadni ma tlajtx għand il-missier imma murejt lil ħuti, eċetera. La tmissnix. Hemm relazzjoni sħiħa bejn min jemmen li Ġesu qam minn bejn l-imwiet, bejn id-disċiplu u bejn Ġesu ħaj li nista' ma narax, nista' ma mmiss bidejja, imma huwa verament preżenti għax huwa ħaj, għax qam minn bejn l-imwiet. U hekk Marija tasal fil-milja tal-fidi. Ili kienet esperjenzjat il-fejqan u l-ħelsien ta' Ġesu, ili kienet għeġet id-dram tal-passjoni, tal-mewt u tad-difna tiegħu, issa tasal biex temmen li hu verament qam minn bejn l-imwiet u ħajja l-dejjem imma bis-saħħa tal-fidi tista' tgħix relazzjoni ta' mħabba mal-imgħallem tagħha. U mhux hekk biss, hija relazzjoni ta' mħabba illi twassal lid-disċiplu ta' Ġesu, f'dan il-każ Marija minn Magdala, l-apostlu imsejħa lix-xandar il-bxara tajba lill-apostli, ekku tista' issa taqsam maħud Ġesu mad-disċipli tiegħu l-aħbar tal-qawmien minn bejn l-imwiet. Allura mhux ta' xejn illi San Ġwan jaraq din is-silta billi jgħid Marija ta' Magdala marret għand id-disċipli u tagħthom l-aħbar. Rajt lil mulej u qaltilhom x'qalilha. Dan iż-żmien sabiħ tal-għid ifakkarna li aħna kontinwament nistgħu bħal Marija minn Magdala naraw lil mulej. Aħna nemmnu li hu qam minn bejn l-imwiet. M'għandniex il-grazzja li narawh u missuh bidejna. Ma nemmnu li huwa ħaj, nemmnu li huwa magħna, nemmnu li jmexxi l-istorja tagħna, nemmnu li jisma' kull talba tagħna, nemmnu li huwa preżenti fis-sagramenti, nemmnu li Kristu jgħix. Ejjew nitolbu l-grazzja illi l-Ispirtu ta' Ġesu imqajjem minn bejn l-imwiet isedda u jqawwi il-fidi tagħna fih, ir-relazzjoni tagħna ħajja miegħu u mal-grazzja ta' mħabbtu. Insellilkom.